what a chance and opportunity in World Beer Day just to go around and enjoy them all. Il-birra għal ħafna laqwa u l-itjeb xarba li qatt ġiet inventata u l-istatistika dwar il-konsum tagħha tixed dan kollu. Propju fil-jum Dinji Tal-Birra l-Kummissjoni Ewropea konfermat li tul is-sena l-oħra aktar minn 39 biljun litru birra alkoħolika ġew prodotti fl-Unjoni Ewropea biss, b'aktar minn 8 biljun litru minnhom ikunu prodotti fil-Ġermanja. F'Malta l-birra wkoll tinżel in-nasel f'dawn iż-żmienijiet. Fil-fatt bosta sidin ta' ħwienet qalu illi sajf jew xitwa, bart jew sħana, il-birra hija l-aktar li timxi. Tkellimna ma' Karlu Sejkel, sit ta' bar fil-Belt, fil-ħin fejn l-aħħar ftit dilettanti tal-pinet irħewla lejn il-lukanda qabel il-pinta ta' filgħaxija. Il-birra l-iktar li timxi. Imma mmexxu ħafna ta' Malta l-iktar. U li mill-iktar tip ta' birra li timxi ta' Malta jew ta' barra? Ta' Malta. Anke mit-turisti. Ejja. Għaktit ngħidlek għalli ma jiġu. Għaċċis klager. Għal ukoll li żmien tas-sena kapaċi jiddetermina li ma' xorb ikun l-aktar popolari mal-konsumatur. Tinbih iktar il-birra. U fix-xitwa ishom iktar qelbu fuq whisky ma' xorta l-birra tkun l-iktar popolari anke fix-xitwa ta'. Kontrarju għal dak li jaħsbu bosta, il-birra tmur lil minn sempliċement xarba friska li wieħed jista' jaqsam ma' sħabu nhar ta' ġimgħa filgħaxija. Cliff Duff, turist mill-Irlanda li nsar ta' Malta f'dan il-jum, spjega li l-għena tiegħu hija li jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor u jduq il-birra lokali. U minn taħt l-sin għalinna li l-birra f'Malta hija tajba kważi daqs dik tal-Irlanda. There's a market everywhere, as in there's too many, for too long there's been multinational corporations that have been dominating. Now we have in the UK and Ireland and Malta, we have independent breweries. Same in the US with microbreweries, where there's small, passionate producers. And I feel this is the thing with some, I'm not going to promote a particular beer, but you can get some flavors that are unique anywhere and everywhere in the world. Iżda meta staqsejni għandux messaġġ għal sħabu li jħobbu l-birra u l-atmosfera u l-kultura tagħha, malajr ftakar illi għal-pinta tajba ma' aħjar minn art twelidu. The Belfast, because we got some great beers going on there too, right now. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.